L-4 filgħodu fil-jum dinji tal-ġnus Magħquda kontra l-vjolenza domestika bdiet il-kampanja ta' 16-il ġurnata f'Malta sabiex titqajjem aktar kuxjenza u anke jissaħħaħ l-għarfien dwar din il-pjaga soċjali. F'konferenza mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS tħabbar kif is-sena l-oħra s-servizzi tal-vjolenza domestika trattaw 1324 każ, filwaqt li din is-sena sa Ġunju kellhom aktar minn 900 każ. Waqt diskussjoni ħareġ ukoll kif is-sitwazzjoni f'Malta da pjuttost inkwetanti, kif l-awtoritajiet qed iwettqu 20 assessjar ta' riskju fil-ġimgħa, filwaqt li l-pulizija jirċievu 5 rapporti kuljum ta' każijiet ta' vjolenza domestika. Intqal kif sfortunatament l-intensità u l-gravità tal-każijiet hija waħda wkoll għolja. Fl-indirizz tagħha Mart il-Prim Ministru Lidia Bela qalet kif il-maġġoranza tal-femiċidji kienu mwettqa mis-sieħeb jew maħbub tagħhom. Sfortunatament madwar id-dinja qegħdin naraw illi 38% tan-nisa maqtula huma maqtula mis-sieħeb u mill-maħbub tagħhom. U allura għalkemm konxi li n-nisa qed javvanzaw qed jersqu l-qudiem qed jiksbu drittijiet tagħhom, però xorta waħda dawn id-drittijiet qegħdin imtabna bil-fatt illi qegħdin naraw xorta każijiet ta' vjolenza domestika. Fil-preżenza ta' membru mill-Korp tal-Pulizija ġie nnutat kif iċ-ċentru l-ġdid li nfetaħ fit-dan il-Korp tal-Pulizija serva ta' għajnuna enormi biex tiġi indirizzata l-problema tal-vjolenza domestika. Il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika Audrey Friġġieri qalet x'realtà ġdida qed jgħixu magħha l-vittmi tal-vjolenza domestika f'dan iż-żmien. Waqt il-pandemija, fil-waqt li aħna qegħdin niġu mħeġġa nżommu d-distanza soċjali kif għandu jkun biex nipproteġu lil nfusna, familji fejn hemm il-problema tal-vjolenza domestika, din il-ħaġa tista' sservi biex istirilhom ħsara mod ieħor qed jipproteġu rwieħhom mill-virus, mill-COVID-19. Iżda qegħdin fiktar sitwazzjonijiet perikolużi minn qabel għax iridu jgħixu taħt l-istess saqaf għal aktar ħin ma' persuna li qed tabbużhom. Tħabbar ukoll li 16 il-adolescent li kienu huma li wettqu l-vjolenza domestika ġew mejjuna mill-entitajiet. It-tfal ukoll huma vittmi siekta f'każijiet ta' vjolenza domestika u għalhekk issaħħet il-ħidma sabiex dawn jiġu mejjuna. Għal din il-konferenza kien hemm preżenti wkoll il-Ministri Michael Falzon, Byron Camilleri, Edward Zammit Lewis u s-Segretarju Parlamentari Rosien Kutajjar.